vapur tal-merkanzija kellu jinżamm taħt osservazzjoni wara li parti mill-merkanzija tiegħu instabet pożittiv għal traċċi minimi ta' radjazzjoni mill-Ġappun. One News jista' jiżvela b'mod esklusiv li l-vapur in kwistjoni huwa l-Pleiades Spirit, reġistrat il-Panama u li daħal Malta il-ħadd filgħodu għal ħabta tal-4:30. Sorġa f'xatt il-laboratorju f'Kordin u fuqu kellu konsenja ta' vetturi second-hand importati f'pajjiżna mill-Ġappun. Peress li kien ġej mill-Ġappun, id-dwana għamlet spezzjoni bl-apparat li identifika materjal nukleari kif ukoll radioattiv. Preżenti kien hemm ukoll uffiċjali tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Jidher li meta l-vetturi kienu qegħdin jinħattu minn fuq il-vapur, van minnhom irreġistra b'mod pożittiv għar-radioattività. Għaldaqstant, wara li ġie konfermat li l-vetturi l-oħra ma kellhomx traċċi ta' radioattività, tniżlu minn fuq il-vapur u fuqu nżamm biss il-van. Din l-informazzjoni li waslet għand One News kienet ikkonfermata mill-kap tal-Ispettorat ta' Dwana Emanuel Sammut. Huwa spjega li l-vapur tħalla jitlaq minn Malta u l-portijiet illi se jżur wara l-wafqa tiegħu f'Malta se jiġu avżati mid-dwana dwar dan il-każ. Fi 11 ta' Marzu li għadda, terremot qawwi ta' 7.4 fuq l-iskala Richter laqat il-Grigal tal-Ġappun bil-konsegwenza li saret ħsara kbira fl-impjant nukleari ta' Fukushima.